L-ispiża fuq il-karozzi li kienu jagħmlu użu minnhom l-eks Ministri Nazzjonalisti Tonio Borg u Austin Gatt bejn l-2008 u l-2013 kienet ta' €250,000. Borg u Gatt kellhom żewġ karozzi kull wieħed, waħda l-xogħol uffiċjali u oħra l-xogħol mhux uffiċjali. Il-karozza uffiċjali ta' Tonio Borg bejn Jannar u Marzu 2008 kienet Mercedes-Benz E-Class li nkriet għal €47 kuljum bi spiża totali ta' €2,800. Bejn Marzu 2008 u Marzu 2013 imbagħad l-eks Viċi Prim Ministru għamel użu minn BMW Saloon li nxtrat mill-Gvern għal €70,000. Il-Gvern kien ħallas ukoll l-ispejjeż kollha tat-tieni karozza ta' Tonio Borg. Bejn Jannar 2008 u Settembru 2009, it-tieni karozza ta' Tonio Borg kienet Alfa Romeo. Bejn Ottubru 2009 u Novembru 2012, Borg biddel it-tieni karozza u beda juża Opel Corsa. Dawn iż-żewġ karozzi swew lill-Gvern €30,000. L-ispiża totali fuq tiswijiet ta' dawn il-karozzi u fkirjiet ta' karozzi minn flokhom ammontat għal €15,000. Austin Gatt bħal Tonio Borg ukoll għamel użu minn żewġ karozzi differenti li servew bħala karozzi uffiċjali tiegħu. Bejn Jannar u Settembru 2008 kien juża Volvo S80 li kienet inxtrat għal €33,000. L-ispiża fuq tiswijiet li sarula u fuq kirjiet ta' karozzi minn floka kienet ta' €3,300. F'Settembru 2008 mbagħad Gatt beda juża Jaguar X-Type li jinxtrat għalih għal €30,000. It-tiswijiet li saru fuq il-Jaguar swew €3,000. Austin Gatt ukoll kellu it-tieni karozza ta' tip Peugeot 307 li kienet inxtrat għal €12,500. Il-Gvern ħallas €5,300 f'tiswijiet fuqha u f'kiri ta' karozza minn floka. Ma dawn l-ammonti hemm eluf ta' euro oħra fi fuel fiż-żewġ każijiet. B'hekk biex dawn iż-żewġ eks-ministri vjaġġaw komdu tħallsu €250,000.